mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu fl-Arb Għawdex, insellmulkom u nilqgħukom għal Lectio Divina għal dan is-sebaħat fi żmien ta' matul is-sena. Ejjew nitilgħu għal darb'oħra fuq il-muntanja sabiex nisimgħu lil Ġesu illi fid-diskors tiegħu meħud mill-Vanġelu skont San Mattew ikompli jagħtina gwida għal ħajja tagħna nisranija. Il-Lectio Divina llejla sejra titmexxa mill-Isqof ta' Għawdex l-Eċċellenza tiegħu Monsinjur Anton Tewma. Teko fedej nejxu bik u nikbru fik ibqa' magħna mulej Ġesu kemm tek ħajja dawla lina għal riġlejna mhux biħitti meta mixja f'triq mudlama ma nafux fejn sejrin mixja l-kol għalon it-triq imsaħin minn kemm teko fedej nejxu bik u nikbru fik ibqa' magħna mulej Ġesu kemm tek ħajja faraġġ tagħna iddewwilna qalbna mnikta tnissel fina raġġ ta' tama biex flimkien inkomplu triq mixja l-kol għalon it-triq imsaħin minn kemm teko fedej nejxu bik u nikbru fik ibqa' magħna mulej Ġesu. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Nitolbu. Missier għaddejs int li tibgħat ix-xemx tiegħek u x-xita tiegħek fuqna l-koll, kemm meta aħna tajbin u kemm meta aħna ħżiena. Għatina l-Ispirtu Qaddis tiegħek biex nidħlu dejjem iktar fil-fond fl-esperjenza tal-imħabba kbira, infinita, mingħajr kundizzjoni li għandek għal kull wieħed u kull waħda minna. Biex bdejn l-imħabba ngħixu ir-relazzjonijiet ta' bejnietna. Inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Alleluja, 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 alleluja. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Smajtu x'intqal, għajn għal għajn u sinna b'sinna. Imma jien ngħidilkom biex bniedem ħażin ma tiqfulux. Anzi,
jekk xi ħadd jagħtik daqqa ta' ħarta fuq ħaddek il-lemin, dawwarlu li ieħor ukoll, u lil min ikun irid itellek il-qorti u joħodlok il-libsa, ħallilu wkoll il-mantar. U jekk xi ħadd iġalek timxi miegħu mil wieħed, mur miegħu tnejn. Għati lil min jitolbok u ddawwarx spallejk lil min ikun irid jissellef minn għandek. Smajtu x'intqal, ħobb lil lajrek u wobgħod lil għadu tiegħek. Imma jien ngħidilkom, ħobbu lill-għedewwa tagħkom u itolbu għal dawk li jippersegwitawkom biex tkunu wlied missierkom li hu fis-smewwiet. Għax hu jtalla x-xemx tiegħu sew fuq il-ħżiena u sew fuq it-tajbin u jniżżel ix-xita sew fuq minnu tajjeb u sew fuq min mhuwiex. Għax jekk intom tħobbu lil min iħobbkom, xi ħlas jistħoqilkom? Mhux il-pubblikani wkoll jagħmluh dan? U jekk issellmu lil ħudkom biss, xi tkunu tagħmlu żejjed? Mhux il-pagani wkoll jagħmluh dan? Kunu mela perfetti bħalma hu perfett missierkom li hu fis-smewwiet. Il-kelma tal-mulej. it-tifħir lilek Kristu. Kbir inti o mulej, re ta' dejjem inqimuk u fik mulej din ruħi ssib mistrieħ għax inta ħfirli għax inta dirni. Fidejk jiena rrid inkun u ħdejk x'in norqod u inqum, ħdejk biss mulej li kollox taħtek hu, għax inti tħobbni, għax in Ġesu ir-Re. Mela llum qegħdin inkomplu silta oħra mid-diskors tal-muntanja li bdejna żewġ teħdut ilu bil-Beatitudnijiet kapitlu 5 tal-Vanġelu ta' San Mattew. U fil-Beatitudnijiet smajna ħenjejn imberkejn ferħanejn ix-xurtjati dawk li għandhom qalbhom ħelwa. Ħenjejn ix-xurtjati imberkejn dawk li jġibu l-paċi. Ħenjejn ix-xurtjati imberkejn dawk li jħennu. U wara Ġesu ġejb 5 eżempji biex jgħidilna kif jgħix il-bniedem il-ġdejt, il-bniedem illi jimxi fuq il-Beatitudnijiet. U l-ħadd li għadda rajna l-ewwel 3 eżempji. Qalilna Ġesu, jekk il-ħajja tajba tagħkom ma tkunx ħafna aħjar minn dik tal-kittieba u l-Fariżej ma titħlux fis-saltna tas-smewiet. U tagħna dawn l-eżempji 3 minnhom rajnihom il-ħadd li għadda u 2 oħra ser narawhom flimkien illum li ma kienu l-ewwel 3. Ġesu il-ħadd li għadda qalilna smajtu x'intqal lin-nies ta' dari. Diġà l-kelma lin-nies ta' dari hija dispreġjattiva. Ma qalx lil-Lut lilkom, lill-antenati tagħkom, lill-patriarki, lill-missirietkom le, imma lin-nies antiki, lin-nies ta' dari. La toqtolx, il-kmandament la toqtolx il-5 wieħed, imma jien ngħidilkom għalilna Ġesu jew aħjar kif spjegalna tajjeb Fader Noel nhar il-ħadd li għadda, imma jkun jaqbel iktar għall bniedem illi ma jaqafx mal-kmandament ma joqtolx, imma jmur lilien, anzi mhux tal-li ma joqtolx, tal-li jħobb,
tal-li jipprova jagħmel il-ġejt anki lil dawk li jagħmlu l-ħsara. Imbagħad kellimna Ġesu it-tieni eżempju dwar l-adulterju u qalilna jagħmel adulterju mhux biss min imur ma' mara jew imur ma' raġel li mhux tiegħu, imma anki f'qalbi nista' nagħmel adulterju imur lilin mir-regola, mill-liġi, biex jidħol propju fis-sentimenti u fil-ħsibiet tal-qalb. Imbagħad Ġesu semmi t-tielet eżempju li smajna nhar il-ħadd li għadda, smajtu x'intqal la taħlefx bis-santwarju u Ġesu jgħidilna taħlef b'xejn la bis-santwarju la bl-artal, jien ngħidilkom il-kliem tagħkom għandu jkun iva iva u le. Għax dak li hu l-iktar importanti hi l-verità li toħroġ mill-qalb, mhux il-provi li tipprova ġġejb billi taħlef b'dik jew b'dik il-ħaġa l-oħra. Illum għandna żewġ eżempji oħra illi jolqtuna fil-laħam il-ħajjek ninnutaw dawn il-5 eżempji li jsemmi Ġesu huma marbutin kollha mar-relazzjonijiet ta' bejnietna, mal-mod ta' kif aħna ngħixu ma' xulxejn. U jibda Ġesu l-Vanġelu tal-lum, smajtu x'intqal għajn b'għajn u sinna b'sinna. Ħanieqfu ftit hawnhekk. Smajtu x'intqal, hekk infakkarkom illi meta fl-Iskrittura fil-Vanġelu imma anki fl-Antik Testament insibu dan il-passejf smajtu x'intqal, intqal, għandna riferiment għal Alla huwa il-passejf majestus. Smajtu x'intqal, smajtu x'qal Alla. Għax il-lowt tant kellhom rispett u qima lejn l-isem ta' Alla illi ma kinux isemmuh. Kienu jgħidu jirreferu għalih bħala l-qaddejs, bħala il-wieħed, il-waħdieni, l-imbierek, imma l-isem ta' Alla qatt ma kienu jsemmuh. Allura kienu jużaw spiss il-lowt dan il-passejf majestus, il-passejf, intqal. U x'qal, x'intqal fl-Antik Testament, x'qal Mosè? Għajn b'għajn u sinna b'sinna, u hawnhekk forsi ninfixlu. Ngħidu kejf Alla ippermetta lil Mosè jew stieden lil Mosè, ispira nebbaħ lil Mosè biex jagħmel liġi bħal dejn għajn b'għajn u sinna b'sinna. Però rridu nidħlu ftit fil-kuntest tal-Antik Testament. Pereżempju fil-ktieb tal-Ġenesi insibu li l-wieħed mid-dixxendenti ta' Kajjejn li kien jismu Lamek jitkellem maż-żewġ nisa tiegħu. U kien qiegħed jitkellem b'dawn it-toni b'dan il-mod. Lil waħda minnhom qalilha jiena jekk raġel jigrifni f'saqajja inkun lesti noqtlu. U jekk żagħżugħ jolqotni u jtellali gundella, jtellali kaħla, jiena lesti noqtlu. Ara kif kienet tiġi imħaddma il-ġustizzja fl-Antik Testament, fl-Antikità. U diġà insibu madwar is-sena 1800-1900 qabel Kristu jgħidulu l-kodiċi tal-liġijiet ta' Hammurabi huwa kodiċi antik li għadu jeżisti sal-lum jinstab fil-Mużew tal-Louvre ġewwa Pariġi fi Franza. F'dan il-kodiċi diġà Hammurabi prova jirregola ftit dawn it-tejp ta' inġustizzji, it-tejp ta' ġustizzja ngħidula retributtiva, jiġifieri inti tħallas skont ma tieħu. Allura diġà Hammurabi kien qal jekk xi ħadd qal għalek għajnek inti jaqlalu għajnu. Fil-ktieb tal-Levitiku nsibu miktub għajn b'għajn, sinna b'sinna, ejt bejt, sieq għal sieq. Għalkemm qatt ma ġie attwat, konkretizzat b'mod prattiku dan il-kmandament, din ir-regola, però il-lowt kienu jafu, kienu ċerti illi jekk wieħed żbalja irid iħallas skont dak li żball li jagħmel. Jekk wieħed għamel inġustizzja, irid iħallas skont dik l-inġustizzja li jagħmel. Din kienet ċara fil-mentalità tal-Lot. Imma Ġesu jissupera jmur lilien minn din il-ġustizzja retributtiva. Jiġifieri li nieħu daqskemm inħallas,
li nagħti daqskemm nieħu u jmur lil minna u jgħid imma jien ngħidilkom bniedem ħażin, bniedem inġust, bniedem li għamillek inġustizzja, tiqaflux, tidħolx fil-lagħba tiegħu u jkompli. U jsemmijaw Ġesu 4 eżempji ta' kif aħna ma neqfux lil bniedem ħażin, ta' kif aħna nistgħu niddiljaw mal-inġustizzji. Li min huma dawn l-4 eżempji? L-ewwel wieħed, jekk xi ħadd jagħtik daqqa ta' ħarta fuq ħaddek tal-lemin, dawwarlu liħor ukoll. L-min ikun irid itellek il-qorti, jieħodlok il-libsa ħallilu wkoll il-mantar. Jekk xi ħadd iġelek timxi miegħu mejl, mur miegħu 2. U r-rab' eżempju, għati lil min jitolbok u ddawwar spallejk lil min ikun irid jissellef minn għandek. Dawn huma l-4 eżempji li Ġesu ġejb, li Ġesu isemmi biex jgħidilna kif aħna nistgħu immorru lilien mill-ġustizzja, lilien mid-dritt u naslu għall-imħabba mingħajr kundizzjoni, għall-imħabba ġeneruża. Immorru għall-ewwel eżempju. Imma jien ngħidilkom bniedem ħażin ma tiqfulux. Aħna minn għalina u xekk fil-ħajja tagħna li nkunu f'saħħitna, li nkunu qawwijin jekk impattu skont kemm inkunu rċivejna l-offiża. Jekk ikun hemm proporzjon bejn it-tpattija u l-offiża li nirċievu. Imma Ġesu imur lilien minn dan kollu jgħidilna biex noħorġu mill-liġi tal-proporzjon u immorru u nibdew nirraġunaw bil-ġenerożità, bl-imħabba, bl-altruiżmu. Nirraġunaw bil-karità, billi nirrispettaw lill-persuna anki dik li weġġetna, anki dik li għamlitilna ġustizzja, nirrispettawha b'mod sħiħ. Issa dan kollu li qegħdin insemmu, dan kollu li qegħdin ngħidu imur kontra l-istinti tagħna, fil-fatt se jgħidilna iktar il-qudiem Ġesu. Il-pagani wkoll ifittxu li jagħmlu ġustizzja, il-pubblikani wkoll isellmu lil min isellmilhom, imma intom lilna qiegħed jitlobna xi ħaġa ekstra, qiegħed jitlobna xi ħaġa straordinarja. Qiegħed jitlobna li mmorru lilien mill-umanità tagħna, lilien minn dak li bniedem iħoss u s-soltu jagħmel. Imbagħad naraw iktar il-qudiem għalfejn u minn fejn ser inġibuha din is-saħħa għax mhux ċajta biex tgħix dan id-diskors li Ġesu qiegħed jagħmlilna llum. Jekk xi ħadd jagħtik daqqa ta' ħarta fuq ħaddek tal-lemin, dawwarlu l-ieħor ukoll. Jekk xi ħadd qiegħed jagħtik daqqa fuq ħaddek tal-lemin ifisser illi jew qed jagħtilek bidejh tax-xelluk. Jew jekk qed jagħtilek bidejh tal-lemin kif is-soltu jiġri u xekk. Ħafna minna nużaw lit tal-lemin ifisser li qiegħed nagħtilek bidi maqluba. U meta jien nagħtik daqqa ta' ħarta bidi maqluba u nolqtok fuq ħaddek tal-lemin, qiegħed inweġġek wisq iktar. U mhux tal-li jekk sa mill-antikità dan il-mod ta' kif issawwat kien jiġi jekk is-swat kien isir b'mod inġust, kien jiġi retribuwejt, kien jiġi mħallas wisq iktar milli kieku tajtek daqqa ta' ħarta bidi miftuħa. Tantu hekk illi fit-tradizzjoni ludija daqqa ta' ħarta bidi tal-lemin fuq ħaddek tal-lemin, jiġifieri bidi maqluba, kienet titħallas kont irid inħallas ta' din l-inġustizzja jekk id-daqqa ta' ħarta hija inġusta, paga ta' xahar, jiġifieri madwar 30 dinar. Tant kemm kienet xi ħaġa kbira li inti tagħti daqqa ta' ħarta lil xi ħadd bidek maqluba fuq ħaddu tal-lemin. U Ġesu mhux talli ma jgħidilniex biex infittxu għad-danni,
u jħallasna paga ta' xar, imma tal-li jgħidilna dawwarlu liħor ukoll. Ħa nippruvaw nifhmu x'irid jgħidilna Ġesu. Aktar milli qiegħed jgħidilna biex konkretament lil min qiegħed jaffiġna inħalluh ikompli jaffiġna, mhux qiegħed jgħidilna hekk Ġesu. Lanqas Ġesu mu qiegħed jgħidilna lil min qiegħed jaffiġna ma nagħtux kasu, ħallih. Jekk xi ħadd tagħmillek weġa' insija, aħna ngħiduha għoddu b'talijow u ħallih tbiet minnu, għax aktar ma toqrob lejh, aktar se tidħol f'inkwiet, kemm ngħiduha din. Dak bniedem ta' trabil, tersaqx lejh. Ġesu qiegħed jgħidilna iktar minn hekk. Qed jgħidilna lil min jagħtik daqqa ta' ħarta fuq ħaddek tal-lemin mhux talli ma tagħmilux ħsara. Mhux talli ma tippruvax tinsih jew teliminaħ minn ħajtek, imma talli tipprova tagħmillu l-ġid. Mela din l-imħabba mhix passiva. Mela r-reazzjoni tagħna għall-inġustizzji mhix il-passività jew l-inevita. Mhux talli mhix ir-ribeljoni u r-reżistenza, imma lanqas l-passività hi propju imħabba attiva. Illi jien nirrispetta u nħobb il-persuna. Illi jien niddistingwi xi ħaġa diffiċli fil-ħajja tagħna. Li jien nipprova niddistingwi bejn l-emil ħażin tal-persuna u l-persuna li tagħmlu. L-emil tal-persuna jekk hu ħażin jien ma nistax insejjaħlu tajjeb. Ma nkunx qiegħed inħobb il-persuna jekk l-emil tagħha ħażin insejjaħlu tajjeb. Jew nagħlaq għajnejja bħalli kieku mu jiġri xejn. Le. Imma fil-waqt li l-ħażin ngħidlu ħażin, ngħajjatlu bismu, jiena nħobb il-persuna b'mod attejf u nibqa' nagħmlilha l-ġid. Mhux faċli dan id-diskors, però hija l-imħabba fil-milja tagħha. M'hemmx imħabba ikbar minn din li wieħed jagħti ħajtu għal ħbiebu qalilna Ġesu. Jagħti ħajtu għal dawk li għamlulu d-deni kif għamelu magħna. U jekk aħna morru fil-Vanġelu ta' San Ġwan, kapitlu 18, niltaqgħu ma' xena simili ħafna għal dak li qiegħed jgħid Ġesu. Serħu raskom li San Mattew waqt li qiegħed jagħmel dan id-diskors kellu quddiem għajnejh il-ġrajja tal-passjoni kollha, dak kollu li minnu għadda Ġesu b'mod speċjali fid-tbatija u fil-mewt tiegħu. U x'jagħmel Ġesu meta wieħed mill-qaddejja l-qaddej tal-qasis il-kbir jagħtih daqqa ta' ħarta fuq wiċċu. X'jagħmel Ġesu? Interessanti, għax Ġesu ma joqgħodx kwiet. Imma Ġesu jipprova jfehmu lil dak il-qaddej illi ma kellux għalfejn jagħtih dik id-daqqa ta' ħarta. U jgħidlu fejn żbaljajt biex tajtni daqqa ta' ħarta. Għejdli x'għedt ħażin biex tajtni dik id-daqqa ta' ħarta. U jekk m'għedt xejn ħażin għalfejn tajtieli dik id-daqqa ta' ħarta. Dan xi fisser? Dan ifisser illi quddiem qatt ta' inġustizzja aħna mhux imsejħin biex noqogħdu kwieti jew biex nirreaġixxu bil-impattu bl-idejn jew bil-sien jew bir-rabja tagħna, u Ġesu seta' jagħmlu dan. Ġesu seta' jagħmlu dan. Ma ninsewx li lill-apostli fil-ġnien taż-żebbuġ qalilhom lil Pietru meta qallu daħħal is-sejf tiegħek fl-għan tiegħu, x'qallu lil Pietru? Qallu ma tafx li kieku rrejt jien insejjaħ lil missieri u jibgħat li leġjuni sħaħ ta' anġli biex jiddefenduni, imma s-sija tiegħi waslet. Ġesu dan ma jagħmlux. Anzi, x'jagħmel Ġesu? Lanqas jevita, lanqas jaħrab, lanqas jitbiet, imma jħalli dik ir-rabja, dik l-inġustizzja ssir fuqu u hu jirreaġixxi b'maturità ta' mħabba. Jirreaġixxi lura b'rispett lejn il-persuni li qegħdin jagħmlulu l-ħsara. M'hemmx imħabba ikbar minn din. Dan hu l-ewwel eżempju. It-tieni eżempju li jsemmi San Mattew, li jsemmi Ġesu meta jgħidilna bniedem ħażin la tiqfulux,
lil min ikun irid itellek il-qorti u jieħodlok il-libsa, ħallilu wkoll il-mantar. Aħna nafu illi il-Lot, il-persuni Lot normali, kien ikollhom żewġ tipi tal-biss fuqhom. Il-libsa li hija t-tunika li kienet tkun diretta tmiss mal-ġisem, mal-era tal-ġisem, u l-mantar li jimbagħad dak jitgeżwer il-barra l-fuq mill-libsa. Interessanti għaliex għax Ġesu qiegħed jgħid jekk inti wasalt qiegħed f'sitwazzjoni li kellek tagħti il-libsa tiegħek bħala ran għaliex għax meta kien ikollhom bżonn forsi ta' xi vjaġġ, forsi bżonn ta' xi oġġetti, forsi bżonn ta' bima biex wieħed jaħdem ir-raba, kien ikollu jħalli ran xi ħaġa bħala ran fidejn is-sejt li jsellef, fidejn dak li jagħti lill-persuna fil-bżonn. Allura x'kien jiġri? Kien jiġri li jekk ma troċ lura l-bima, jekk ma troċ lura l-oġġett li inti sellieft, jista' jkun moħriet, jista' jkun biċċa ħodda jew x'inhu, dak li jkun kien iżomm mill-libsa. Kien iżomm mill-libsa. U allura Ġesu qiegħed jgħid min jieħodlok il-libsa għatih ukoll il-mantar. Fi kliem ieħor qiegħed jgħid Ġesu tfittix fl-irqaqat, tfittxewx ma' xulxejn, tfittxewx li tkunu ġusti b'mod perfett ma' xulxejn. Morru lilien, ħobbu lil xulxejn. L-iskop ta' dak li tagħmlu għandu jkun l-għajnuna ta' xulxejn, mhux il-biża li wieħed se jitħak bejk. Aħna ħafna drabi fir-relazzjonijiet ta' bejnietna noqogħdu ħafna attenti u nagħmlu ħafna kundizzjonijiet biex xi ħadd ma jitħaqx bina. Ġesu qiegħed jgħidilna li l-kriterju m'għandux ikun dan, il-kriterju għandu jkun bil-maqlub, għandu jkun l-imħabba u t-tensjoni biex jinnejn il-persuna, l-għajnuna lejn il-persuna li hija fil-bżonn. Tantu hekk li jgħidilna saħansitra tih il-mantar. U fil-ktieb tal-Levitiku nsibu illi jekk xi ħadd jieħu l-mantar bħala ran mingħand raġel fqejr meta joqrob il-lejl dak il-mantar irid imur jagħtihulu. Anki jekk ir-raġel il-fqejl ma radlowx, ma radx lura dak li jsellef, dak li ħa. Minant il-bniedem li żamm il-mantar bħala ran. Għaliex? Għax dak ir-raġel fqir m'għandux għajr dak il-mantar biex jitatta. M'għandux għajr dak il-mantar biex ikollu sodda, biex ikollu dar, il-mantar. U hawnhekk Ġesu qiegħed imur fl-estrem. Qed jgħidilna illi min jeħdilna l-libsa u jekk xi ħadd jeħdilna l-libsa jfisser li ma baqalna xejn, spiċċajteri għax il-libsa kienet tkun mal-era tal-ġisem lil dan nagħtuh ukoll il-mantar. Kif għadna kif għendna, Ġesu mhux qiegħed jitlobna biex nobdu letteralment kull kelma li qiegħed jgħidilna. Imma biex nidħlu fl-ispirtu tal qed jgħidilna u nifhmu illi meta inkunu f'relazzjoni ma' xulxejn, meta xi ħadd minna jkollu bżonn u ngħinu lil xulxejn, flok li nfittxu nibżgħu illi l-ieħor jew l-oħra se titħaq bina, irridu mmorru u nibdew nimxu fuq kriterju ieħor. Fuq il-kriterju li jiena rrid ngħinek, li jiena nridlek il-ġejt, li jien irrid inħobbok, li jekk hemm bżonn nagħtik kollox u mhux infittxu iż-żejjed ma' xulxejn. It-tielet eżempju li jsemmi Ġesu, anzi jekk ikolli nibqa' ftit fuq it-tieni eżempju, ta' min jiftakar li Ġesu fil-Vanġelu ta' San Ġwan ineħħi mhux biss il-mantar, imma jneħħi l-libsa. Ineħħi l-libsa biex ikun il-qaddej tad-dixxiepli u jgħidilna l-Vanġelu jekk Alla jrid dalwaqt nisimgħuha nhar l-erba' deħlejn fir-Randan biex ikun jista' jorbot miegħu ma' qaddu l-fardal, fardal marbut mal-laħam ta' ġismu
ma' ġismu weri għax il-fardal il-qadi u ħaġa waħda ma' Ġesu u fil-fatt ma jneħħiex il-fardal wara li jaħsel riġlejn id-disċiepli. San Ġwan joqgħod attent biex jgħidilna li l-fardal ma jneħħiex għax jibqa' mwaħħal mal-persuna ta' Ġesu il-fardal il-qadi, imma l-mantar u l-libsa Ġesu jneħħihom. Imbagħad tiġri b'mod reali dan kollu fil-passjoni. Meta Ġesu jagħti il-mantar il-libsa u l-ġisem tiegħu stess fuq is-salib. Ma ninsewx li fl-Antik Testament il-libsa mixajr is-sinjal tal-identità tal-persuna. Il-libsa u l-persuna huma ħaġa waħda. Allura jekk Ġesu qiegħed jagħti l-libsa, qiegħed jagħti l-mantar, qiegħed jagħti lilu nnifsu. U jkompli Ġesu għat-tielet eżempju. U jekk xi ħadd iġelek timxi miegħu mil wieħed mur miegħu tnejn. Hawnhekk għandna verb illi użat darb'oħra biss fil-Vanġelu. Jekk xi ħadd iġalek. Tafu meta użat dan il-verb iġalek? Meta s-soldati iġelu lil xmum minn Ċirene jimxi biċċa triq ma' Ġesu jerfalu s-salib. U propju dan it-tielet eżempju u riferiment għal dak li kienu jagħmlu l-okkupanti, is-soldati Rumani li kienu jokkupaw l-art imqazza li kienu jagħmlu ma' dawk li jgħixu man-nies tal-Palestina, man-nies ta' Iżrael. Kien ikun għaddej xi ħadd bil-bima mixi fit-triq u kien jgħidulu isma' imxi ma' natina l-bima tiegħek biex terfa' din it-tabija li għandna nġorru minn post tal-ieħor. U dak kien ikollu jmur. Wieħed stojku li kien jgħix f'dak iż-żmien bejn wieħed u ieħor fi żmien Ġesu Griek kien jgħid meta s-soldati iqabduk biex bil-bima tiegħek tgħinhom iġorru xi tabija minn naħa l-oħra, jgħid toqgħodx titmasħan magħhom, toqgħodx timpika magħhom. Għax jekk toqgħod timpika magħhom jispiċċa biex jagħtu xeba lilek u xorta waħda jieħdulek il-bima tiegħek biex jagħmlu dak li għandhom jagħmlu bija. Allura jgħid talaq ħalqek għal għajnejk u għamel kif jgħidu huma. Dan epitetu li kien filosofu wieħed mill-Istojċi. Ġesu jmur lilien minn hekk. Mhux għax ma tistax tagħmel mod ieħor, le. Le. Imma min iġelek timxi miegħu mil, inti kun ġeneruż u imxi miegħu tnejn. Mhux sempliċement għax jaqbillek, le. Jekk aħna jkollna nirriflettu ftit fuq dawn l-eżempji nindunaw illi l-ebda reazzjoni kif jixtieqha Ġesu, l-ebda reazzjoni kif jistedinna nagħmlu Ġesu ma taqbel lilna l-ebda waħda. Imma taqbel dejjem lil persuna l-oħra. Hija l-imħabba estrema lil persuni l-oħra. U l-aħħar eżempju, għati lil min jitolbok u ddawwar spallejk lil min ikun irid jissellef minn għandek. Is-self fl-Antik Testament kien jeżisti però mingħajr interessi. Għax l-interess kienet is-self ma' minnu fqejr, is-self ma' minnu fqejr. Għax l-interess għall-Lot fl-Antik Testament kien sfruttament tal-fqejr. U allura meta Ġesu qiegħed jgħidilna għati mingħajr interessi, għati u titlobx lura, aw bl-istess mod qiegħed jerġa' jsemmi eżempju ieħor ta' kif aħna fir-relazzjonijiet ta' bejnietna irridu nkunu ġenerużi jew nippruvaw nkunu ġenerużi. Ġenerużi kultant anki akkost l-imbagħtu inġustizzji, l-imbagħtu inġustizzja. Dan id-diskors mhux uman, mhux naturali, mhux faċli. Imur lilien mill-loġika umana. Ġesu jitlob minna disċipli tiegħu li nkunu straordinarji. Hija mixja dejn li aħna l-kol kemm aħna qegħdin fija, mixja
illi lilna allura ġibna f'postna ġibna nse. Qatt ma nista' mmur jien xi darba nqer u ngħidlu lis-saċerdot ngħidlu jiena m'għamilt xejn ħażin ta' għax jiena la qtilt, jiena la sraqt, jiena la weġġajt il-ħadd la. Ma diskors bħal dan, meta tisma' Vanġelu bħal dan, qatt ma nistgħu nħossuna f'postna. Għaliex għax l-imħabba dejjem tiġri qabilna. L-imħabba, l-objettiv, l-iskop tal-imħabba u dejjem ikbar minna, wis ikbar minna. Qatt ma nistgħu naslu għal din it-tip ta' ġenerożità. Dan ngħiduh mhux biss nirrassenjaw ruħna u ngħidu allura ma nibdiex, mhux hekk. Anzi, imma biex nagħmlu kuraġġ u biex kuljum bil-mod il-mod fil-mixja tal-fidi tagħna nippruvaw nimxu pass anki żgħir il-qudiem. U jkompli Ġesu għall-aħħar eżempju, l-aħħar wieħed. Smajtu x'intqal, ħobb lil lajrek u wobot lil ladu tiegħek. Hekk l-ewwel nett fl-Antik Testament hemm miktub mod ċar li għandek tħobb lil proxmu tiegħek. Kapitlu 6 tal-Ktieb tad-Deuteronomju. Insibuha drabi oħra fil-Vanġelu. It-tieni kmandament huwa dan, ħobb lil proxmu tiegħek bħalek innifsek. Imma nsibu wkoll siltiet fl-Iskrittura fl-Antik Testament illi jinstigawna biex nobodu lil ladu tagħna. Aqraw is-Salmi pereżempju. Pereżempju, aħna meta naqraw is-Salm 50, qatt ma naqrawh sal-aħħar, is-Salm 50 huwa s-Salm ta' David, is-Salm tal-indiema ta' David. Li fih David jitlob ħniena maħfra lil Alla l-ħtijiet tiegħu. Ikollok ħniena minni Alla fit-tjubitek, fil-kobor tal-ħniena tiegħek, ħassar ħtijieti, neħħili l-ħażen u jibqa' nieżel David. Għax jien narafhom ħtijieti, d-dnub tiegħi dejjem qudiemi. Fl-aħħar tafu kif jispiċċa dak is-salm, aħna dik il-biċċa ma naqrawiex, imma dik ukoll parti mill-Iskrittura. Ejni biex lil ħżiena nkissrilhom snienhom, hekk jispiċċa dak is-salm. U s-salm 139 li aħna tant inħobbu, dak is-salm li u xek aħna ġieli nitolbu fuqu, inti li tafni, taf meta noqgħod u meta nqum, inti li nsiċni f'ġufommi, jispiċċa propju biex jitlob is-salmista biex jagħtih is-saħħa ħalli jeqret lil dawk li jagħmlu d-deni. Jeqret l-inġustizzja u jeqret ukoll lil min jagħmilha. Tgħidu li imma mhux l-istess Bibja, mhux l-istess Skrittura. Iva, l-istess Bibja u l-istess Skrittura. Però intom fimtu ftit meta semmejna l-eżempju ta' għajna lajnu sinna b'sinna il-mixja li kellu jagħmel il-bniedem u kif bil-mod il-bniedem beda jifhem lil Alla u dak li jixtieq minnu. Kellu jiġi Ġesu biex jgħidil nisma' mhux biżżejjed il-ġustizzja retributtiva, jiġifieri nieħu daqskemm nagħti, jekk tajtek €5 inrid nieħu lura ta' €5. Kellu jiġi Ġesu imbagħad biex imur lilien u jgħidil nisma' tridu tkunu ġenerużi. Kellu jiġi Mosè biex jgħinna nifhmu l-ġustizzja retributtiva, imbagħad kellu jiġi Ġesu biex jallimna morru lilien, biex jallimna l-maħfra. Għax il-bniedem u xek għamel mixja ta' maturità fir-relazzjoni tiegħu ma' Alla. Mhux għax Alla nbidel jew Alla qabel kien jitlob ħaġa issa jitlob oħra le. Imma kif il-bniedem bil-mod fil-mixja tal-istorja tiegħu fehem lil Alla. Sa ftit snin ilu, mhux ħafna, anki fil-Knisja stess, konna naħsbu jew nifhmu illi l-gwerra tagħmel parti minn dak li jixtieq Alla, minn dak li jrid Alla fuq poplu. Imma llum u xek hija ċara għal kulħadd, mhux bħalma kienet ilu, bħalma kienet qabel, illi l-gwerra mhix tajba, qatt mi tajba l-gwerra. L-istess il-pina kapitali. Illum nafu li il-pina kapitali mhix tajba. Jien ma nistax nikkundanna lil xi ħadd għax qatel bl-istess ħaġa li għalija qed nikkundannah billi noqtlu. Ma tagħmilx sens. Imma l-bniedem ħa iż-żmien biex jifhem dan kollu.
ħaj żmien biex jifhem x'jixtieq Alla, x'irid Alla minnu. Mhux għax l-Iskrittura tinbidel jew Alla jinbidel, imma aħna ninbidlu fil-mod ta' kif nimxu u aħna nimxu ngħixu, nifmu l-maturità bil-mod il-mod nikbru f'dak li nifmu fli jixtieq Alla minna. Allura smajtu x'intqal, ħobb il-lajrek u obgħod il-ladu tiegħek, imma jien ngħidilkom, ħobbu lill-għedewwa tagħkom u jitolbu għal dawk li jippersegwitawkom. Hekk hawnhekk għandna żewġ verbi tant importanti. Imma jien ngħidilkom ħobbu lill-għedewwa tagħkom. Il-verb użat hawnhekk li bih Ġesu jistedinna biex inħobbu għal verb agapaw, agape, agapan. Fi kliem ieħor dan il-verb ifisser li inti tħobb mingħajr interessi, li inti tħobb billi tagħti ħajtek. Fil-Greċità, fil-lingwa Griega, hemm diversi kelmiet illi bihom il-Griegi jesprimu dak li aħna nifhmu b'imħabba. Hemm il-kelma filija, li forsi ġejja minna l-kelma feeling, l-imħabba li inti tħoss lejn ħabib. Hemm il-kelma eros, li hija l-imħabba illi tal-pjaċir, mhux biss tal-pjaċir sesswali, imma l-imħabba li tagħmlek kuntent u li tagħmel biha xi ħadd kuntent. Hemm l-imħabba storġe, li hija l-imħabba ta' dawk tad-demm, ta' dawk li huma tal-istess familja. Hemm diversi kelmiet illi permezz tagħhom il-Griegi jesprimu dak li aħna ngħidu b'kelma waħda imħabba. U hemm din il-kelma wkoll, il-kelma agape. Però din il-kelma l-Griega fil-letteratura kollha antika Griega hija użata ftejt ħafna, ftejt immens. B'wieħed ieħor b'xi 12-il darba. Meta ngħidu letteratura Griega, letteratura klassika, ħafna awturi Griegi antiki. Imma fl-Iskrittura fit-Testament il-ġdid tissemma fuq 100 darba din il-kelma imħabba kif jifhimha Ġesu, agape. Hija l-imħabba li tħobb lil persuna l-oħra għax tixtieq ilha l-ġejt. Hija l-imħabba ta' meta jien inħobbok u ma noqgħodx nagħti każ x'inhu jiġri ġo fija, kif qiegħed inħossni, jekk hux qed inħossni sew jew ħażin. Ma noqgħodx nagħti każ jekk inti hux se tagħtini xi ħaġa lura. Hija mħabba diżinteressata, imħabba mingħajr kundizzjoni. Hija l-ogħla forma ta' mħabba. U dan il-verb juża Ġesu, agapan, ħobbu l-għedewwa tagħkom u jitolbu għal dawk li jippersegwitawkom. U dan hu li għamel Ġesu fuq is-salib fil-Vanġelu ta' San Luqa. Insibuha b'mod ċar ħafna. Aħfrilhom għax ma jafux x'inhu ma jagħmlu. Interessanti għax l-imħabba ta' Ġesu mhix biss passiva, mhix biss imħabba li toqgħod kwieta u sempliċement ma tirreaġixxejx u tkompli ilaqqat fuq rasu u jweġġa aswat u għall-aggressività attiva ta' dawk li rridu jagħmlu l-ħsara. Mhix daqshekk biss l-imħabba ta' Ġesu. Imma mħabba attiva. Iħobbhom lura Ġesu. Iħobb lura. Mhix biss imħabba tal-paċenzja, imħabba ta' sopportazzjoni, tissapporti. Imma mħabba li Ġesu jagħti lura lil dawn il-persuni fil-mod kif jista' fit-talba tiegħu lill-missier biex jaħfrilhom. L-istess talba li jagħmel San Stifnu, l-ewwel martri tal-Knisja, toddulhomx dan bidnub. L-istess talba li jagħmlu ħafna qaddisejn martri fil-ħajja tal-Knisja. Ġesu jsemmi żewġ verbi, ħobbu u jitolbu, ħobbu u jitolbu. Hekk xi drabi il-mod ta' kif aħna nistgħu inħobbu lil dawk li jweġġewna huwa billi nitolbu għalihom. Għaliex? Għax forsi ma jħalluniex, lanqas iħalluna naħfrulhom. Xi drabi nistgħu niġu f'sitwazzjonijiet bħal dawn li xi ħadd lanqas jaċċetta illi inti taħfirlu, ma jrejtx propju komunikazzjoni,
ma jrejtx propju kuntatt. U inti jekk tkun tħobb tweġġa', jekk tkun tħobb tiddejjaq, ma tridix. Ġesu hawnhekk qiegħed jgħidilna biex naċċettaw anki din ir-reazzjoni negattiva ta' min ma jrejtx ikun maħfur. U x'nagħmlu? L-imħabba tagħna tkun attiva billi nitolbu għalih. Billi nitolbu għalih. Imma għalfejn dan kollu? U minn fejn se nġibuha din is-saħħa? U hawn għalkemm qegħdin fl-aħħar nitlobkom hekk ftit sforz ieħor ta' attenzjoni. Naf li fl-aħħar l-attenzjoni tibda tinżel. Għax hawnhekk naslu għall-iktar ħaġa importanti ta' dan il-Vanġelu. Li min l-iktar ħaġa importanti? It-talba li bdejna bija. Biex tkunu u li tmissierkom li hu fis-smewiet. Għax hu jtalla x-xemx tiegħu fuq il-ħżiena, sew fuq il-ħżiena u sew fuq it-tajbin. U jniżżel ix-xita sew fuq min hu tajjeb u sew fuq min mhuwiex. Huwa ċ-ċentru tal-Vanġelu tal-lum. Biex tkun xiġifieri biex tkunu uliet il-missier tagħkom fis-smewiet. Din l-imħabba li għalina tidher diffiċli, li għalina tidher impossibbli kważi, hija l-imħabba li Alla għandu mhux għalina, għalik. Għalik. Għal kull wieħed u kull waħda minna. Imma din l-imħabba jekk jien m'iniex konxju, jekk jien ma nafx li jien niżbalja, li jien limitat, jekk jien ma nafx li jien dajjef, li jien naffeċ, li jien nirfes saqajn dak u saqajn l-ieħor, jekk jien din ma nafiex, jekk jien ma nindunax kemm għandi djufijiet, allura ma nistax inkun naf u ma nistax nidħol fl-esperjenza tal-imħabba b'xejn li Alla għandu għalija. Ma nifhimiex. Ma nifhimiex. Alla lilek iħobbok b'xejn. Hekk jien hawnhekk nixtieq nieħodkom ftit fil-passjoni ta' Ġesu, fil-passjoni tiegħu. Jekk ħalli nifhmu x'jiġifieri l-imħabba b'xejn. Tiftakru intom ir-rakkuntata b'mod sabiħ ħafna fil-kapitlu 23 tal-Vanġelu ta' San Luqa. Meta Pietru għal 3 darbiet, Pietru dak li iġġielet għal Ġesu fil-ġdien taż-żebbuġ. Pietru dak li lil Ġesu qallu le ma taħsillix saqajja, jien irid nirrispettak mhux int lili. Pietru li kien jiddefenda ħafna lil Ġesu. Meta ġew fis-siwinna Pietru li l-qaddejja qalilha ma nafux, ma nafx minhu. Ma nafx minhu. Imbagħad qalilha jien m'iniex magħhom, ma kontx magħhom. Meta l-karatteristika prinċipali tad-dixxieplu hija li jkun ma' Ġesu. Fil-fatt San Mark jgħidilna sejħilhom biex jibqgħu miegħu. U Pietru jgħidilha lejn m'iniex magħhom. U li kien il-kap tad-dixxiepli ta' Ġesu, il-kap tal-Apostli. U wkoll il-Vanġelu jgħidilna beda jidej u jaħlef li ma jafux lil Ġesu. Imbagħad jgħidilna li ħarsu lejn xulxejn Pietru u Ġesu. B'xi mod iltaqgħu għajnejhom flimkien. Jiena ma nafx kif ħares Ġesu lejn Pietru dak il-ħin, però nafu x'ġara x'il-Vanġelu qalilna. Ħareġ jibki biki taqsim il-qalb. Għalfejn taħsbu li beka Pietru? Għalfejn taħsbu li beka Pietru? Għax qal jien wettu li maħriġ ta' raġel miegħu? Għax qal issa dan se jitlef l-istima kollha tiegħi u mhux se jħobbni iktar, mhux se jagħmilni iktar kap tal-Apostli? Għalfejn beka Pietru? Ħanidilkom għalfejn. Pietru f'dak il-mument ġeħ f'rasu. Qal dan li kien jafni. Kien jaf kemm se nammillu, kemm se mmerieħ,
kemm se niġħdu, kemm se ngħid li ma nafux, kien jafni. Għax qalli. Almenu 3 darbiet qabel ma ġara. Qalli kien jafni. Kien jaf dan li jien se nittradih, li jien minix ħabib sinċir. Kien jaf li jien minix raġel. U minkejja dan kollu, 3 snin ilu għażilni biex inkun ħabib intimu tiegħu. Minkejja dan kollu, 3 snin ilu għażilni biex inkun ħabib intimu tiegħu. Minkejja li kien jafni. Allura Pietru jibki għax dak il-ħin fehm kemm Ġesu kien iħobbu. Pietru jibki għax dak il-ħin fehm xi ġifieri xi ħadd iħobbok b'xejn. B'xejn. Biex tkunu u li tmissierkom li hu fis-smawiet, hekk iħobb Alla l-missier. Hekk iħobbok, hekk iħobbni Alla l-missier. Kif Ġesu iħobb lil Pietru, daqshekk iħobbok Alla l-missier. U meta aħna nifhmu din l-imħabba u nħalluha tidħol fina u ssir parti mir-relazzjonijiet ta' bejnietna, inkunu uliet il-missier. Xi ġifieri uliet il-missier? Mhux sempliċiment għax hu ħalaqna, le. Imma fl-Antik Testament li tkun iben xi ħadd ma jfissirx biss għax iġġeneraku, le. Imma li tkun iben xi ħadd tifisser li ssir tixbħu, li tkun bħalu. Dan ifisser inkunu uliet il-missier. Mhux biss għax ħalaqna hu, imma x'inkunu bħalu. U minu il-missier? Jibgħat ix-xita u x-xemx tiegħu kemm fuq il-ħżiena, interessanti Ġesu jibda bil-ħżiena, u kemm fuq it-tajbin. Min huma l-ħżiena u min huma tajbin? Ara ma mmurrux blidija li fuq naħħem il-ħżiena u fuq naħħem it-tajbin. Inkunu qegħdin niżbaljaw bl-ikraħ. Jekk hemm differenza mhix bejn nies tajbin u nies ħżiena. Jekk hemm differenza bejn nies ħżiena li jafu li huma ħżiena u bejn nies tajbin li jinsew li ma jafux li għandhom ukoll id-djufijiet tagħhom u d-difetti tagħhom. Imma għandhom huma wkoll id-djufijiet tagħhom. M'hemm ħadd mis-sema l-isfel li hu tajjeb biss. M'hemm ħadd mis-sema l-isfel li hu ħażin biss. Allura meta Ġesu jgħidilna jibgħat ix-xemx fix-xita tiegħu fuq it-tajbin u fuq il-ħżiena, ifisser li Alla lili jħobbni kemm meta nkun qrib tiegħu, kemm meta nħobbu u kemm meta nitbiet minnu. Tant li ma nagħmlux differenza f'ħajjitna. Ma ssirx differenza u xek fil-ħajja tagħna, fil-well-being tagħna, fis-saħħa tagħna, fil-flus tagħna, kemm meta nkunu qrib tiegħu kemm meta ma nkunux. Alla l-missier iħobbna bħalma int tħobb lil uliedek. U ħafna drabi tispiċċa tħobb lil dak jew lil dik fost uliedek illi l-iktar iġeluk dbati. Ħafna drabi tispiċċa tħobb lil dak jew lil dik fost uliedek li l-iktar iġeluk dbati. Għaliex? Għax inti ma tħobbhomx għal dak li jagħmlu tajjeb jew ħażin, imma tħobbhom sempliċement għax huma uliedek. Nikkonkludu. Jekk tħobbu lil min iħobbkom, xi ħlas jistħoqilkom. Il-pubblikani wkoll jagħmluh dan. Min kienu l-pubblikani? L-għar nies. L-iktar kategorija ta' nies li kienet disprezzata mwarba. Imma anki dawn iħobbu lil min iħobbu. U jekk issellmu lil ħudkom biss, xi tkunu tagħmlu żejjed? Issellem il-kelma ssellem. Mhux biss tgħidlu bonġew saħħa, imma fil-Vanġelu l-kelma ssellem, slim għalik Marija, hija tixtieq il-ġid kollu lill-persuna, xalom.
Tixtieq il-ġid kollu lill-persuna li għandek quddiemek. Ġid tal-qalb, ġid tal-moħħ, ġid tal-flows, ġid tal-ħbiberiji, il-ġid kollu hekk tfisser xalom. Jekk issellmu lil ħudkom biss, xi tkunu tagħmlu żejjed. Mhux il-pagani wkoll jagħmlu ħdan u jispiċċa Ġesu. Kunu perfetti, bħalma hu perfett missierkom li hu fis-smewiet. Sallu għajda wara, forsi tiftijem iktar. Ħennu bħalma jħenn missierkom li hu fis-smewiet. Ew nitolbu lil mulej illum mhux biex inħennu, mhux biex naħfru le. Mhux biex impattu bil-ġejt lil min jagħmlilna d-den le, mhux dik. Ew nitolbu lil mulej Ġesu illum biex jagħtina li nidħlu iktar fl-esperjenza tal-imħabba li l-missier għandu għalina. Għax jekk ma jkollniex dejn ma nkampawx fl-imħabba ta' bejnietna. Se nitolbu flimkien aħfrilna bħalma aħna naħfru. Ejjew nitolbuh biex nagħmlu esperjenza vera tal-maħfra tiegħu ħalli nkunu nistgħu naħfru, nkantaw flimkien. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes l-isem tiegħek, jitqaddes l-isem tiegħek. Tiġi saltnatek, ikun dak li trid inti, ikun dak li trid inti, fis-sema hekk da fl-art. Hobsna ta' kuljum. Atina l-lum. Aħfrilna it-tnubit tagħna. Aħfrilna it-tnubit tagħna. Bħalma aħna kol naħfru lil min ħati għalina. La daħalniex fl-ebda tiġrib, iżda ħlisna min kull deni. Missierna. Spiritu Santo. Mordu fil-paċi ta' Kristo. Tina l-ħlewa tal-isna tas-sema biex iġih li jixraqlek natuk għal-panina li tader li taħfer kif ħabbejtna nixtiequ nħobbuk għal-pim qazza ta' Ġesu liberik titfaċ kejknin kebbes fina in-nar ta' mħabtek somna miegħek
imħadnin biex tiftina mill-jasar ewlieni ta' missirek l-amara ħallejt int li taxxa is-sema biġmielek ta' suritna fil-faqar inħbejt qalbi mqazza ta' Ġesu liberik titfaġ keknin kebbes fina n-nar ta' mħabtek somna mijek imħadnin l-aħar qatra ta' demmek tajtilna meta bdaqqa tal-anza nifduk intallimtna tanniket ilena intallimtna fil-em imberkuk qalbi mqazza ta' Ġesu liberik. U b'dawk il-kelmiet żbieħ mill-innu tina il-ħlewwa kliem tal-poeta nazzjonali tagħna Dunkarm Bsajla, mużika ta' Maestro Giuseppe Caruana. Naslu fit-tmiem ix-xandira tal-lejla mis-Santwarju ta' Pinu fejn wassalnilkom il-Lectio Divina għal dan is-seba' ħadd ta' matul is-sena imwassla lilna mill-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma. Bħallum ġimgħa kif diġà smajna inkunu fl-ewwel ħadd ta' żmien tar-Randan. Id-Djoċesi ta' Għawdex tkompli tiftaħ il-qalb tagħna għall-kelma ta' Alla billi kull nhar ta' ħadd fis-6:30 ta' filgħaxija minn dan is-santwarju għażiż inkunu nistgħu flimkien ngħixu dan il-mument sabiħ tal-Lectio Divina. Għalhekk nistednukom biex tkunu magħna wkoll minn nhar il-ħadd li ġej nibdew nisimgħu liturġija tal-kelma fil-ħdud taż-żmien tar-Randan. Sadattant infakru allura li nhar l-erba' li ġej ras ir-Randan l-erba' tar-miet jibda dan iż-żmien liturġiku qaddis illi imexxina għall-akbar festa tal-Knisja l-festa tal-Lejt il-Kbir. Infakru li huwa jum ta' sawm u astinenza, imma ma dan inżidu wkoll jum partikulari ta' smigħ tal-kelma ta' Alla. Għalhekk inħeġġukom ukoll sabiex issibu l-ħin u tattendu għall-qudiesa. Grazzi ħafna illi kontu magħna, ma tfadlilna xejn li nixtiequlkom il-lejl it-tajjeb.